Il-kollaborazzjoni fit-turiżmu u fil-kummerċ kienu fost iż-żewġ temi li diskutew il-President ta' Malta George Vella u l-President tal-Kroazja Zoran Milanovic fl-ewwel jum ta' żjara statali ta' jumejn f'pajjiżna mill-kap tal-Istat Kroat. Il-fatt li sena d-dieħla l-Kroazja ser tidħol fiż-żona tal-Ewro u anke l-interess tagħha li tkun parti miż-żona Schengen jiffaċilita dan il-kummerċ. Iż-żewġ presidenti tkellmu wkoll dwar sfidi b'rabta mal-istabilità u l-mobilità fil-Mediterran u l-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi b'mod qubsa kif ukoll dwar dak li qed jiġri fil-lvant tal-Ewropa, il-gwerra fl-Ukrajna u kif din il-gwerra fixklet il-kummerċ internazzjonali f'mument meta id-dinja kollha qed toħroġ minn pandemija. Fl-indirizz lil ġurnalisti flimkien mal-President Milanovic, il-President Vella tenna wkoll appoġġ u l-impenn qawwi ta' Malta għal prospetti Ewropej tar-reġjun tal-Balkani tal-Punent. Mal-President Milanovic, il-President elabora dwar il-konvinzjoni tiegħu li post il-Balkani tal-Punent huwa fl-Unjoni Ewropea bħala Stati membri. U għatenna l-istedina tiegħu lill-President Kroat biex jipparteċipa fil-laqa tal-Presidenti mhux eżekuttivi tal-Unjoni Ewropea magħrufa bħala l-Arjolos, illi se ssir f'Malta fis-6 ta' Ottubru li ġej. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kroazja tkellem dwar il-mod kif l-iżviluppi fil-Bosnia Herzegovina qed ikollhom effett dirett fuq pajjiżu. Intant aktar tard matul il-jum il-President Kroat iltaqa' mal-Prim Ministru Robert Abela u ma diskutew il-progress li sar fir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Qabel il-President Milanovic kellu laqat mal-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia u mal-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Iż-żjara statali tal-President Milanovic tintemm it-tlieta kmieni wara nofsinhar.